L-istrateġija dwar kif pajjiżna ser ikun qed joħroġ minn din il-kriżi tas-saħħa u ekonomika li spiċċa fiha kawża tal-imxija tal-pandemija għad trid tiġi diskussa. Meta mistoqsi minn Net News il-Ministru responsabbli mill-istrateġija post-COVID Owen Bonnici ikkonfermalna li l-Kabineta trid jiddiskuti din l-istrateġija mingħajr ma ta' dettalji. X'inhi l-istrateġija post-COVID? Iva din hija strateġija li ħaġġi flimkien il-diversi ministeri fil-Gvern sabiex jaħdmu flimkien għal wara li għaddi dal-perjodu li biddel u affettwa ħafna l-familji u negozji Maltin u Għawċin. Aħna se nkun qed niddiskutu dan il-punt internament u naturalment se nkun qed nagħtu id-dettalji kollha sabiex naraw li din l-istrateġija tkun waħda tajba. Dettalji illi il-poplu Malti u Għawċi għadu qed jistenna mingħand il-Gvern ta' Roberta Bela dwar kif ser ikun qed jixel in-niċċa illi iddawwar ir-rota ekonomika u l-ħajja verament tirritorna għan-normalità. Iżda il-Ministru bħal donnu għalissa ma jridx jiżvela d-dettalji tal-istrateġija u qed iżomm kollox misteru għaliex anke l-ġimgħa li għaddiet wieġeb bl-istess mod. Fil-jiem li ġej se nkun qed nagħti iktar dettalji dwaru illi se jagħmel id-differenza fil-ħajja tal-familji u negozji Maltin u Għawċin. Filwaqt illi meta mistoqsi dwar il-madwar €1,000,000 illi l-Ministru tal-Finanzi ser jalloka għall-Ministeru ta' Bonnici f'inizjattivi u programmi, Owen Bonnici stqarri li dan l-ammont kien ser imur għal inizjattiva waħda biss u mhux bħalma sostna Clyde Caruana. Il-Ministru Clyde Caruana qal li qed jalloka kważi €1,500,000 għal dan il-Ministeru. Taħseb li huwa biżejjed? Le naħseb illi fejn tidħol ir-riċerka u l-innovazzjoni hemm numru ta' fondi illi huma importanti ħafna, dak il-1,500,000 huwa inizjattiva waħda. Il-Ministeru ta' Owen Bonnici għal f'dak li għandu x'jaqsam programmi u inizjattivi għandu bejn wieħed ieħor madwar €1,500,000. Francesco Catania, Net News.